Illum issir it-tifkira ta' San Iljun il-Kbir Papa u Duttur tal-Knisja. Imwieled u edukat f'Ruma sa minn żożitu dan il-wild insinji tal-Knisja wara ħila fil-erfu tmexxija. Wara żmien li għamel bħala arċidjakonu ta' diversi papiet, il-kleru u l-poplu ta' Ruma għażluh biex joqgħod fuq il-katedra ta' Petru. Il-Papa Ljun tqabad bla qiegħda kontra l-eretiċi, għamel liġijiet għal dixxilpina akbar fil-Knisja, daħħal riformi fil-liturġija, ħares il-libertajiet tal-belt eterna minn qedewwa ta' kull xorta, stinka għal paċi bell-insara fl-Afrika ta' fuq, fi Spanja u l-Galja, kiteb bosta trattati teoloġiċi u ħallilna tagħlim importanti fuq il-Ministeru Apostoliku fil-Knisja kif ukoll eżempji kbar ta' tmexxija għaqlija u qaddisa. Kien jinsisti ħafna fuq l-ħtieġa tas-sawm għal ħajja nisranija serja, l-aktar fis-saċerdoti. Kien il-Papa San Iljun il-Kbir li beda jagħti importanza kbira lill-festa tal-Milied frabta mal-festa tal-Għid. Seta' jtenni ta' bilħaq il-kelmiet: l-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nħabbar il-ħelsien li mjasrin.